B'investiment ta' €900,000 s-sena li għaddiet l-Awtorità tad-Djar għenet lil 150 persuna b'diżabilità sabiex id-dar li jgħixu fiha tkun aktar aċċessibbli. Dan permezz tal-iskema ntiża għal persuni b'diżabilità fejn ġew installati liftijiet u diversi faċilitajiet oħra fir-residenzi privati tagħhom. Dan qalu l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard McKay meta ġie ffirmat ftehim mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità sabiex l-Awtorità tad-Djar tifhem aktar il-ħtiġijiet tal-persuni b'diżabilità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar qal li b'dan il-ftehim il-binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali se jkunu aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Inkluż iktar minn 1000 appartament ta' akkomodazzjoni soċjali ikun jirrifletti mhux biss l-aċċessibilità iżda wkoll li nagħtu l-spazju fejn persuni jkunu jistgħu jimxu anke f'ħajjithom. L-Awtorità tad-Djar illum qed timpenja ruħha wkoll li flimkien mas-CRPD tuża riżorsi interni wkoll sabiex dak kollu li nipproduċu, sew jekk huwa materjal, sew jekk hija l-website, ikunu qegħdin jolqtu l-bżonnijiet ta' dawn il-persuni b'diżabilità. Permezz ta' dan il-ftehim mill-ħuq l-impjegati tal-Awtorità tad-Djar se jingħataw taħriġ ta' kif għandhom jgħinu b'mod aħjar lil persuni b'diżabilità. Se jsir eżerċizzju wkoll mat-tekniċi tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità sabiex l-iskemi li toffri l-Awtorità tad-Djar jirriflettu l-bżonnijiet tal-persuni b'diżabilità. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal ftehim mill-ħuq mal-Awtorità tad-Djar. Il-xogħol li qed isiru se jkompli jsir mal-entità mal-Awtorità tad-Djar se jkun qed joħroġ minnu ħafna ġid għal fatt li aħna se nkunu qed nagħtu taħriġ ukoll lill-impjegati tal-housing stess fej f'dan it-taħriġ ikun hemm informazzjoni kif għandhom jikkomunikaw ma' persuni b'diżabilitajiet differenti, kif għandha tkun eżempju isiru ċertu applikazzjonijiet għal persuni li ma tantx jafu jaqraw minħabba l-kundizzjoni tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes fisser dan il-pass bħala importanti għall-Awtorità tad-Djar li tifhem il-ħtiġijiet ta' kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Anthony Agius Dacelis qal li dan il-ftehim juri b'mod ċar il-ħidma kollettiva tal-Gvern sabiex il-persuni b'diżabilità jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.